Joseph Kuxkiri mhux se jkun qiegħed jirreżenja minn kap eżekuttiv ta' Project Green wara li t-Tribunal sab li l-MFSA għandha tħallas lil Ruben Fenek aktar minn 400,000 euro ta' minħabba li tkeċċa minn Chief Operations Officer tal-MFSA b'mod inġust. Dak iż-żmien l-MFSA kienet titmexxa mill-istess Joseph Kuxkiri. Joseph Kuxkiri li daħal paga ta' aktar minn 86,000 euro instab ħati illi ikkawżat batija lil dan l-impjegat u lill-familja tiegħu b'mod illegali u inġust. Permezz ta' email, NetNews bat numru ta' domandi lil Kuxkiri fost oħrajn jaħsibx li għandu jirreżenja minn kap eżekuttiv ta' Project Green u jekk hux ġust illi l-kumpens lil Fenek jitħallas minn but il-poplu. Madankollu Joseph Kuxkiri minkejja d-deċiżjoni ta' tribunal baqa' jiddefendi tkeċċija ta' Ruben Fenek u saħaq illi ttieħdet wara diversi konsultazzjonijiet interni u esterni fl-aħjar interess tal-MFSA. Intant mistoqsi dwar dak li ntqal mill-gazzetta It-Torċa dwar Project Green u allura l-entità mmexxija minnu Kuxkiri bl-aktar mod ċar ma qabilx. F'Italja ilu intqal mit-Torċa li din-l-aġenzija fl-aħħar xhur spiċċat ineżistenti prattikament sparixxiet u l-ħidma tagħha jiftit li xejn, deskritta bħala l-akbar falliment tal-Gvern Laburista mill-elezzjoni ġenerali l-hawn. Fuq kollox kien il-Partit Nazzjonalista li aktar kmieni din il-ġimgħa insista li Kuxkiri għandu jitneħħa minnu fih minn CEO. Iżda Joseph Kuxkiri saħaq li fix-xhur li ġejjin kulħadd se jara x-xogħol ta' Project Green u insista illi qed jaħdmu fuq 100 proġetti li jiswew 350 miljun euro illi se jiġu implementati sal-2027.